Mara spiegat mal-ġurnal Times of Malta li ġimagħtejn ilu meta kienet għaddejja biswit l-arkata naturali li ċediet f'Kemuna sif fil-għaxija lemħet xixquq. Ħnejja naturali li jumejn ilu ikollassat sfortunatament għatlet turist u spiċċaw weġġaw tnejn ukoll. Michel Attard tonna spiegat mat-Times li kienet prassi ta' kuljum li jet skiers kif ukoll dawk li jkunu qed jagħmlu użu mill-kajak jgħaddu minn taħt din l-arkata. Hija insistiet illi ma kien hemm l-ebda sinjali u avviż ta' periklu sabiex in-nies ma jgħaddux minn taħt iżda insistiet li kienet ċara illi l-arkata kienet fi stat perikolus. Dan fil-waqt li mat-Times hija stqarret li ż-żona kienet popolari ferm ukoll ma' persuni li kienu jimxu fuq l-arkata post ikkonsidrat bħala wieħed ideali sabiex jittieħdu ritratti uniċi. Diversi dilettanti qablu dak li seħħ is-sibt mal-waqta teqta' dwejra lura f'Marzu tal-2017 kif kienet żona popolari ma' turisti iżda huma wkoll saħħu li fl-ebda mument ma kien inħareġ xi avviż uffiċjali dwar il-fatt li kien hemm xi periklu. Filwaqt li għaddejja inkjesta brabta mal-każ diversi żoni naturali fil-pajjiż qed ikunu karatterizzati minn irdulmu ġebel perikolus kawża ta' erożjoni naturali tal-pajsaġġ b'diversi postijiet ikunu markati u barrikati bħala mezz ta' sigurtà. Fl-aħħar ġimgħat żona ħdejn St. Peter's Pool f'Delli Mara ngħalqet. Hekk ukoll partijiet mingħajr lapsi wara ħsara qawwija li żviluppat konsegwenza tal-maltempat aeri. Ftit tal-ġimgħat ilu wkoll Transport Malta ħarġet avviż sabiex dawk li jagħmlu użu mill-kajak mhux biss ma jresqux lejn xatt il-barrieri fil-Belt Valletta kif kienu qed jaqgħu xi ġebel. Intant fuq il-midja soċjali Konrad Neil Gatt saq li sfortunatament ftit li xejn tal-limna mit-traċedja ta' Mirabel Falzoni tfajla ta' 22 sena illi fl-2024 tilfet ħajjita wara li ċedew numru ta' ġebel għal fuqha waqt li kienet qed fil-limiti tal-Bajja ta' San Tumas Futiline. Huwa appella lil Transport Malta u lill-Awtorità Maltija Turiżmu għal aktar attenzjoni e kif ikliemu minflok ma wissew lin-nies sabiex joqogħdu attentu jżommu kawtela meta jżuru żoni bħal dik tal-arkata naturali f'Kemmuna bħal donnu kienu qed jinkoraġġixxu lit-turist iżur dawn il-postijiet aktar. Gatt ħeġġeġ lill-awtoritajiet sabiex jaħdmu aktar mal-ġeologi b'serjetà sabiex ikunu evitati aktar traċedji.